Baqa' biss ġimgħa mill-avveniment tant mistenni l-Valletta Pageant of the Seas. Dan ser isir fil-Port il-Kbir nhar is-7 ta' Ġunju, avveniment li se jgħaqqad l-istorja mal-ispettaklu. Dan qed jissejjaħ l-ispettaklu tas-sena mtella mill-Fondazzjoni Valletta 2018. Sa qabel it-tħabbir tal-Pageant of the Seas, il-Port il-Kbir kien utilizzat il-biċċa l-kbira għas-settur marittimu għalkemm marbut b'mod dirett mal-istorja ta' gżiritna. Issa dan ser jinbidel f'teatru mhux tas-soltu, teatru fuq wiċċ il-baħar li jiċċelebra l-istorja ta' Malta u tal-Belt Valletta. Għadin niċċelebrawha illum għal dak li se tkun iktar fil-futur. U dana nagħmluha permezz ta' kollaborazzjoni ta' ħafna artisti, ħafna nies li ħajjaħdu sehem fiha dina, kif ukoll artisti barranin li qegħdin jaħdmu magħna biex niċċelebraw dan il-mument daqshekk storiku daqshekk sabiħ. Fit-3 sigħat li se jdum għaddejn l-ispettaklu, il-pubbliku se jara numru ta' attivitajiet differenti marbutin mal-kultura lokali. Il-Pageant of the Seas se tara l-ftuħ tagħha permezz ta' regatta internazzjonali magħmula minn qaddiefa nisa li ser jikkompetu għall-hekk imsejjaħ Palio de Vallette. Ser ikun hemm spettaklu li jfakkar is-sħubija ta' Malta fl-Ewropa permezz ta' 28 dgħajsa bil-bnadar Ewropej li ser iduru mal-bandiera Maltija. L-awma Toni Bajjada se tfakkar il-ġrajja marbuta mal-assedju l-kbir fejn ser tagħti ċans lill-lawwiema jaraw il-belt kapitali minn lenti differenti ferm. Kif ukoll ser ikun hemm diversi spettakli bid-dajjes u tlielaq minn organizzazzjonijiet Maltin. L-ispettaklu jilħaq il-qofol tiegħu għal ħabta tad-9 ta' bil-lejl fejn l-emblema tal-Belt Valletta ser tinxtel fuq il-baħar bin-nar, kif ukoll splużjonijiet mill-baħar minn diversi nħawi fil-port. Organizzaturi tal-ispettaklu qed jappellaw lill-pubbliku biex apparti li jaħsbu kmieni dakinhar tal-avveniment, jaħsbu wkoll biex isegwu l-ispettaklu mill-inħawi fil-belt li l-iktar joffru veduta tal-port. Dawn huma l-Barrakka ta' fuq, is-Sur ta' Santa Barbara, ix-Xatt tal-Is u l-inħawi tal-Forti Sant'Irmu. Il-ferri tal-port se tkun qed taħdem sal-5 mill-Kottonera għall-port u mbagħad tkompli taħdem bejn l-10 u nofs il-lejl. Il-lift se jkun qed jaħdem ukoll, il-lift tal-Barrakka u trasport pubbliku se jkun jaħdem normali. Dan huwa spettaklu għall-familja kollha li huwa l-ewwel minn 2 edizzjonijiet. It-tieni mistennija tittella waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Kapitali għall-Kultura fl-2018. Huwa ċelebrazzjoni ferħ għall-familja kollha. Għall-familja kollha bħala familja Maltija, bħala Maltin li għandna din ix-xorti kbira li qed ngħixu f'pajjiż bħal dan li għandna fih dan u għandu dan il-port daqshekk sabiħ li huwa li misna niċċelebraw iktar mad-dinja, nuru iktar mad-dinja għax vera u dana jgħidulek kull min jiġi hawnhekk u kull min siefer. Għandna biex niftaħru, ejja niftaħru bih, niftaħru bħala Maltin maqogħdin flimkien. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Mikallef qal li dan ser ikun il-qofol tat-tifkira mill-450 sena mit-twaqqif tal-Belt Valletta, l-ikbar avveniment li jaqgħad nies mis-settur marittimu, tekniku u kummerċjali.